F'din ix-xandira, Senatu ħarsa lejn ir-raħal ta' Marsa Xlokk. Raħal li fih illum joqogħdu madwar 4,000 ruħ. Se naraw li l-Marsa Xlokk miż-żewġ aspetti ewlenin tiegħu. L-aspett tas-sajt u l-aspett tat-turiżmu. Il-kelma Marsa Xlokk maqsuma fi tnejn. Marsa u Xlokk. Marsa tfisser port. Allura il-kelma Marsa Xlokk tfisser il-port lejn in-naħa ta' Xlokk. Kif tistgħu taraw minn din il-mappa? Il-port ta' Marsa Xlokk jinsab eżatt fi Xlokk tal-Gżejjer Maltin. Fl-inħawi rib il-port ta' Marsa Xlokk, sa mill-eqdem żminijiet għexu uħut mill-ħakkiema barranin li fil-passat ħakmu fuq Malta. Fuq l-olja tas-silġ, rib Marsa Xlokk, sibna fdalijiet importanti tan-Neolitiċi. Tal-Feniċi. Fdalijiet tal-Kartaġiniżi. U saħansitra sibna fdal ta' Bażilika Biżantina. F'kelma waħda, il-ħakkiema barranin kollha ħallew xi marka jew oħra fuq Marsa Xlokk. Mejju tal-1565. Is-Sultan Turk Sulejman jibgħat flotta kbira biex jeqred darba għal dejjem lill-kavalliri ta' San Juan li mindina id-daqxejn ta' gżira f'nofs il-Baħar Mediterran kienu qegħdin iħarbtu il-kummerċ tat-Torok Ottomani. Il-flotta Torka tasal Malta f'Mejju. Titfal ankri tagħha fil-port ta' Marsa Xlokk. Is-suldati Torok jinżlu l-art u jerħula lejn il-port il-kbir. Jattakkaw il-Forti Sant'Irmu. Wara xahar ġliet qalil, wara li tilfu 8,000 suldat, jirbħuh. Issa, it-Torok, setgħu jerfgħu l-ankri minn Marsa Xlokk u jidħlu Marsa Mxett. Il-port ta' Marsa Mxett u iktar kenni u x-xwieni kienu iktar fis-sigur ġo Marsa Mxett. Imma t-Torok mar nexxilhomx jirbħu il-fortifikazzjonijiet l-oħra ta' madwar il-port il-kbir u telqu lura tellifa fit-8 ta' Settembru. Il-kavalleri riedu li Marsa Xlokk ikun maassessew. Allura fl-1610 il-Gran Mastru Injakur bena il-Forti San Luċjan li għadu wieqaf sal-lum. Jgħaddu 188 sena u Napoleon jattakka lill-kavalleri. Il-Forti San Luċjan għall-ewwel żamm sot kontra l-qawwa tas-suldati Franċiżi. Imma meta l-kavalleri kellhom iċedu saħansitra il-Belt Valletta, San Luċjan kellu jċedi wkoll. Illum il-Forti San Luċjan għandu użu differenti minn dak li għalih imbena oriġinarjament. Hawnhekk illum insibu iċ-ċentru tal-akwakultura. Permezz tal-akwakultura jitrabba il-ħut bħalma huwa lawrat. Meta jfaqqas u jikber ftit, jitpoġġa fil-fish farms li hemm fil-baħar biex meta jikber biżejjed jinbih għall-ikel. Id-dawra tagħna f'Marsa Xlokk tibda minn tarf ir-raħal. In-naħa tat-torri ta' San Luċjan. Mill-ewwel nindunaw kemm ma tistax tifret lil Marsa Xlokk mis-sajjieda. Ninnutaw l-uffiċini tal-kooperattiva tas-sajt. X'inhi kooperattiva? Numru ta' sajjieda inaqdu flimkien biex jgħinu lil xulxin. Din il-kooperattiva, per eżempju, tipprovdi żeba u prodotti oħra għal manteniment tal-opri tal-baħar tas-sajjieda. Għodda, affarijiet li jintużaw fis-sajd. Insomma,
kull ma s-sajiet ikollu bżonn biex jipprepara ruħu għas-sajt. Hawnhekk f'Mar sa xlokk, kollox jintrabat mas-sajt u l-bżonnijiet tas-sajjiet. Minn din il-pompa, is-sajjieda jixtru d-diesel biex iħadmu l-opri tal-baħar tagħhom u l-vannijiet li jġorru l-ħut lejn il-pixkerija. Ninnotaw ukoll kif id-Direttorat tal-Gvern għas-sajd jipprovdi faċilità biex is-sajjieda iħottu l-ħut tagħhom minn fuq l-opri tal-baħar. M'hemmx dubju li meta semmi s-sajjieda u s-sajt, mill-ewwel jiġik f'moħħok ir-raħal pittoresk ta' Marsa Xlokk. L-ikbar numru ta' opri tal-baħar tas-sajt irreġistrati insibuh Marsa Xlokk. Naturalment, allura, f'Marsa Xlokk insibu l-ikbar numru ta' sajjieda reġistrati. Hemm żewġ kwalitajiet ta' sajjieda. Is-sajjieda full-time, li jaqalaw xieklu mis-sajt biss, u sajjieda part-time li jagħmlu diversi xogħlijiet oħra, imma fi żmien is-sajd jitilqu kollox minn idejhom u joħorġu jiem sħaħ jistadu fuq il-baħar. Ix-xatt madwar il-port ta' Marsa Xlokk huwa magħruf bħala xatt is-sajjieda. Semmejna is-sajjieda u s-sajd. Imma ma nistawx ma nsemmux l-aspett lieħor ta' Marsa Xlokk, l-aspett turistiku. Mixja matul xatt is-sajjieda, turik mill-ewwel dawn iż-żewġ aspetti ta' Marsa Xlokk tal-lum, is-sajd u t-turizmu. Fuq naħa waħda ta' xatt is-sajjieda, tara l-port, mimli opri tal-baħar. In-naħa l-oħra tara ix-xatt propju, mimli mwejjet u siġġijiet għal-klijenti tal-ristoranti, li ħafna minnhom huma turisti, imma li jinkludu wkoll bosta Maltin li jinżlu jieklu xi ħaġa għal frisk Marsa Xlokk. Ninnutaw kif hawnhekk l-ebda bini ma jaqbes iż-żewġ solari, din il-karatteristika żammet lil Marsa Xlokk raħal ta' sew ħelu u pittoresk. Semmejna l-opri tal-baħar. X'ikunu dawn? Fil-porta Marsa Xlokk tara minn kull kwalità ta' opri tal-baħar jew dajjes. L-ewwel nett nitgħalmu li l-quddiem tad-dajsa insejħulu prua. Fil-waqt li n-naħa ta' wara tissejjaħ poppa. Tara pereżempju l-luzzu miżbuħ b'kuluri jgħidu blu, kannella, isfar, aħmar u abjad. Il-luzzu jista' jingħara għaliex il-prua u l-poppa ikunu tnejn ġejjin għall-ponta. Jixbaħ il-luzzu naraw il-kajjek. Il-kajjek ikollu il-poppa ġejja għaċ-ċatt. Illum għamilna progress u l-opri tal-baħar saru ikbar. Dawn insejħulhom l-anec. Narawhom l-iktar in-naħa tal-maluq ta' Marsa Xlokk, fejn hemm anke breakwater biex iħarishom mill-mewġ qawwi tar-riħ isfel. Interessanti ħafna li kważi kull luzzu u kull kajjek ipinġulu fuqu l-għajn ta' Horus, magħrufa wkoll bħala l-għajn ta' Osiris. Jgħidu li s-sajjieda huma pjuttost superstizzjużi. U għalhekk jemmnu illi l-għajn ta' Osiris fuq il-luzzu tagħhom tawgura tajjeb għal qabda ħut tajba. U jemmnu wkoll illi tħarishom minn xi għawġ jew saram fuq il-baħar. Innutaw dawn id-dajjes żgħar li tilmaħ ma' kullimkien. Għalfejn jintużaw dawn id-dajjes? Is-sajjieda jużaw dajsa minn dawn biex imorru ħdejn l-opra tal-baħar li tkun marbuta l-barra fil-port. Nifmu li ma jistax ikun kulħadd jorbot ma' xatt.